Ġesu kkundannat għal mewt bla ħtija. Ħsieb minn priġunier. Mulej, kemm taf tkun ibsa l-ħajja. Wieħed mill-iżjed fatti jibsin li wieħed jista' jgħaddi minnhom huwa li jsibu kkati ta' xi ħaġa li int qatt ma tkun għamilt. Int għaddejt minnha mulej. U għalhekk taf it-toqol li ġġib magħha ħaġa bħal din. U bħalek jafu diversi persuni li wkoll għaddew jew għaddejjin minnha. Meta nħares lejk u nara d-batija tiegħek, inħossni nista' nifhem ftit żgħira xi stajt ħassejt meta rajt l-ingratitudni ta' dawk li ftit qabel kunu ġew għandek għax kellhom bżonnok. U x'kuraġġ tagħmilli mulej. Meta niftakar ħadd daqshekk ma jista' jifhem it-tbatija tiegħi u l-uġigħ tal-qalb tiegħi. Hawnhekk f'dan il-post tara l-ħajja għaddejja minn fuqek bħal karozza sparata li ma tħallix li ftħaħen suwed warajha. Niket, sens taħtija, ċaħda mill-familja, nuqqas ta' libertà, dinjità u tama. Iva mulej, il-ħajja fil-ħabs mhijiex faċli, speċjalment għal dawk fostna li fil-qiegħ ta' qalbhom jafu li huma innoċenti. Jiġu mumenti meta nħoss il-fidi tiegħi titfarrag, meta xitan jersaq fil-ħsieb tiegħi u bħalma għamel lilek fid-deżert jipprova jikkonvinċini li int ma jimpurtakx minni, int ma tħobbnix, int insejtni. Imma f'dak il-mument nerġa' nġib ix-xhieda tiegħek quddiem għajnejja. Ikkundannat għal mewt bla ħtija u nimtera bit-tama. Għax int mhux tara ma nsejtnix imma qiegħed terfa' dan il-peace miegħi. Il-preżenza tiegħek u l-kelma tiegħek jimlewni kuraġġ. Fid-dinja dbatu jkollkom, imma għamlu l-qalb jiena rbaħ tad-dinja. Mulej, bik miegħi kollox hu differenti. Saħansitra d-batija tiegħi tieħu sens. Għalhekk ibqa' miegħi mulej. Waħdi titlaq qatt.